Is-sena l-oħra madwar 500 persuna kienu se jqattaw il-miliet waħedhom. Imma għażlu li jċemplu biex jqattaw il-miliet mal-familja tal-Karitas fil-kurja tal-Arċisqof. L-ikla tal-miliet se terġa' ssir. ċemplinna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Jiena Don Alfred magħkom dolodu qegħdin niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. B'sens ta' tama, kuraġġ falla l-imbirek, kif il-kelma talla llum se tkellimna. Alla li jibqa' jieħu ħsiebna dejjem. Alla li lesti għalina l-koll il-festa ta' dejjem. Dik il-festa li qiegħda tistennina. Ejjew b'sens kbir ta' tama noffru din il-quddisa. Jiena niftakar fikom il-koll b'mod speċjali ħutna l-morda li għal raġunijiet diversi ma jistgħux joħorġu barra mid-dar. Aħfrilna mulej tal-qtieħ il-qalb tagħna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Aħfrilna Ġesu ta' kemm aħna ma nemnux fil-providenza tiegħek. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba weġġajna lil xulxin bil-ġudizzji tagħna bi kliemna u ma rajniex is-sabiħ f'xulxin. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, ħejjilna qlubna bil-qawwa tiegħek biex meta jiġi Kristu ibnek ikun jistħoqilna noqogħdu miegħu fil-mejda tal-ħajja ta' dejjem. U nirċievu minn idejh l-ikel tas-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dakinhar jagħmel il-mulej tal-eżerċiti għal popli kollha fuq din il-muntanja mejda bi kelfin, mejda b'imbejjed ħelwa, blaħam imsemmen bil-mudullun u mbejjed fini. U jċarrat minn fuq din il-muntanja l-velu li kien jagħti wiċċ il-popli kollha, għata li kien jaħbi kollu kemm huma l-ġnus. Jeqret il-mewt għal dejjem, jixxotta sidi l-mulej id-dmuħ minn fuq kull wiċċ u jħassa l-lajb tal-poplu tiegħu mill-wiċċ l-art kollha għax il-mulej tkellem. U dakinhar jgħidu, danu Alla tagħna, fih it-tamajna li salvana, danu l-mulej li fih it-tamajna, nifirħu nitennew bis-salvazzjoni tiegħu għax il-mulej tinżel fuq din il-muntanja. Il-kelma tal-mulej.
Għas-salm ngħidu flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Flimkien, nammar f'darek mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jinqosni, f'merat kollha ħdura jqiegħdni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jieħodni, hemm u jrejjaqni. Flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Immexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġġ tiegħek huma jwensuni. Flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Inti tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt idlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwalli. Flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Flimkien, nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ara, il-mulej ġej biex isalva lil poplu, ħenjin dawk li huma lesti biex jilqawh. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu mar ħdejn il-baħar tal-Galilija, tela fuq il-għolja u qgħad bil-qiegħda hemm. U bdew resqin lejh ġemat kbar ta' nies li kellhom magħhom tzopop, omja, persuni b'diżabilità, imbikmin u ħafna oħrajn. Edu għomlu f'riġlejh u hu fejjaqhom. Hekk li n-nies kollha baqgħu mistaġba meta raw l-imbikkem jitkellem, il-persuni b'diżabilità qawwijin u sħaħ, it-tzopop jimxu u l-omja jaraw u bdew jagħtu glorja l-Alla ta' Iżrael. Ġesu sejjaħ lid-dixxipli tiegħu u qalilhom nitħassarhom lil dawn in-nies għax ġajilhom 3 ijiem miegħi u m'għandhom xejn x'jieklu, ma rridx inħallihom imorru sajmin li ma jmurx iħosshom ħażin fit-triq. Qalulu d-dixxipli u f'deżert bħal dan minn fejn se nġibu ħobż biżżejjed biex inxebbew kotra hekk kbira. Ġesu staqsihom x'ikemm għandkom ħobż? Qalulu 7 u xi ftit ħudd-żgħir. Imbagħad qal lin-nies kollha jinxteħtu bil-qiegħda fl-ard, ħass 7 ħobżiet u l-ħut, ratt il-ħajr, qassamhom u tuhom lid-dixxipli u d-dixxipli newluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xeba u ġabru l-bċejjeċ li fadal. 7 iqfief mimlija. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ħafna drabi aħna induru fuq il-ħiliet tagħna u ninsew li maħniex waħedna. Naħsbu li aħna bil-ħila kollha tagħna nistgħu nagħmlu dak kollu li jidrilna li għandna nagħmlu. Imma meta mbagħad insibu ruħna limitati, hemmhekk ittina rasna. Hekk ġralhom dawn id-dixxipli u l-apostli, x'ħin Ġesu kellimhom u sfidhom qalilhom araw x'se nagħmlu għax jien dawn in-nies nitħassarhom.
Ma rridhomx imorru d-dar u fit-triq tihom x'ħass ħażin ilhom dawn is-sigħat magħna. Huma ħasbu li jridu jagħmlu xi ħaġa huma bil-ħila kollha tagħhom. U nsew li hu kien magħhom. Ma ftakrux li bih fih u miegħu jistgħu jagħmlu kollox. U allura esponew il-limiti tagħhom. Aħna m'għandniex xejn ħlief ftit ħobs u ftit ħut. U f'dan id-deżert kif tista' tixtri u takkwista għal dawn in-nies kollha? Imma inti offri dak il-ftit tiegħek, emmen li int tista' verament b'dak il-ftit Alla imbagħad jagħmel il-biċċa tiegħu, dak li hemm il-proverbju bl-Ingliż. Do your best and God will do the rest. Kemm hija sabiħa li niftakruha. Nerġa' ngħid għax ħafna drabi aħna naqtaw qalbna u ninsew li hemm Alla magħna. Dak Alla li kif qalilna l-profeta Iżajija fl-ewwel qari dejjem bħal donnu imxennaq għalina. Dejjem irid jistennina. U mhux biss jistennina bidejh miftuħa, imma l-profeta Iżajija jgħidilna u tant jixtieqna, tant iridna, tant lest li jilqana li lesti il-festa ta' dejjem. U jċarrat minn fuq din il-muntanja il-velu li kien jagħti wiċċ il-popli kollha, għata li kien jaħbi kollha kemm huma l-ġnus, jeqret il-mewt għal dejjem u jħejji mejda bikelfin, mejda b'imbejjed ħelwa u blaħam imsennen bil-mudullum u mbejjed fini. Kemm hekk tixbieħa sabiħa li turi ġenerożità, li turi hekk ħaġa li Alla jixtieq kontinwament il-bniedem li jersaq lejh, li ma jinsieħx, jgħix fil-providenza tiegħu. U għalhekk illum ngħidulu aħfrinna mulej. Aħfrinna ta' meta insejna li inti Immanuel Alla magħna. Li inti ġejt biex tibqa' magħna, mhux biex titlaqna. Aħfrinna ta' kemm ma konniex xhieda tal-fidi tagħna fik. Dorna fuqna nfusna, ħsibna li bil-ħiliet tagħna nistgħu nagħmlu kollox. Meta kif jgħid Sant'Ignazju ta' Loyola, aħna qegħdin hawnhekk f'din il-kappella propju fejn fit-titular hemm il-figura ta' Sant'Ignazju, jgħid hekk lill-Kumpanija ta' Ġesu, il-Ġiżwiti sħabu. Aħdem daqs li kieku kollox jiddependi minnek, imma ftakar li kollox jiddependi minn Alla. U hekk għandna nagħmlu. Il-ħila tagħna kollha, imma nemmnu li Alla se jmexxi il-ħajja tagħna għall-akbar imħabba tiegħu u taġid ta' ħutna l-bnedmin. Ejja issa npoġġu quddiem il-mulej it-talb u x-xewqat tagħna. Nitolbuk mulej għall-qdusija tiegħu il-Papa li f'dawn il-ġranet ma tantx kien jiflaħ biex hekk int tagħtih is-saħħa ħajkompli imexxi l-Knisja f'dawn iż-żminijiet u jurina l-imħabba kbira tiegħek li ma titlaqna qatt. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal paċi tant mixtieqa fid-dinja. Aħna nitkellmu fuq il-gwerer aw fil-Vant fil-qrib jew inkella fl-Ukrajina, imma tant disturbi gwerer inġustizzji f'pajjiżi oħrajn. Nitolbuk tagħti il-paċi tant mixtieqa lid-dinja kollha.
nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. U nitolbuk mulej għal ħutna li qegħdin jaqtaw qalbhom, iħossuhom weħedhom blaħila biex jarfu u jemnu li jint magħhom dejjem sal-aħħar nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. U nitolbuk għalina l-koll mulej biex kif tlabna fis-salm responsorjali dejjem namru f'darek miegħek sakemm indumu ħajjin nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Ftakar mulej ukoll fl-eżis tagħna li ħallew din id-dinja biex huma issa jidħlu għal festa ta' dejjem miegħek fis-sema. Nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna bħerqa qegħdin impoġġu quddiemek. Nafu imma rridu nibqgħu niftakru li inti magħna għax int ħaj għal dejjem ta' dejjem. آمين. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħiru l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt noffrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li jint waqqaft u b'qawwa kbira sseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq Nerfgħuhom lejn il-mulej. u niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġija tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħinna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dier il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli u l-qtajiet kollha tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda. Qaddis. Qaddis, qaddis, mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet tal-art huma mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-semm il-mulej, Ożanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ħibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam
taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Niftakru fl-eżis tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza, l-Om Talla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Nikola, San George Preka, l-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja, għal dejjem, ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna u ridna ngħixu l-mulej Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina u daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwa. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina,
ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja atina l-paċi. Dan u l-ħaruf tal-Alla dan li neħħi id-nubiet tad-dinja ħen jinaħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Arbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Nitolbuk mulej il-ħnina tiegħek biex din l-għajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristusina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-ġurnata tajba l-kulħadd. Lilek ukoll. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss se titqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejknin fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt
u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Bisem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana eħle sejna wieqaf magħna. Gloria l-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik isma tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna min nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott
tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu, għaxfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kolla, u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sina Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-apostli skont il-weda tiegħu. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirkint fost in-nisa,
مبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul-ġenna l-erbeħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Ir-raba misteru tal-glorja, meta sitna Marija kienet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem akkompanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul-ġenna l-erweħ kolla, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħnina tijek. Il-ħames u l-axħar misteru tal-glorja, meta sitna Marija kienet inkurunata mis-Santissima Trinità bħala reġina tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slim għalik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erwieħ ta' ħutna, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Litanija l-Madonna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob Qazza għalina. xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob Om għalina. il-Knisja. Itlob Om għalina. tal-ħnina.
ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja Alla. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob Om għalina. li żjed nadifa. Itlob Om għalina. mit-tama. Itlob Om għalina. muxebba. Itlob Om għalina. bla teba. Itlob Om li għalina. tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob Om għalina. tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min fdina. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob Xebba għalina. tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tal-aqda. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġli. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbuk mulejja tililna qaddejja tiegħek. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int il-qawwa fost tal-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern, ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Amen. Talba l-San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kureġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe ta' Alpsafja, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob San għalina. Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
نطالبوا flimkien ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-birom talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.